Kollox jinsab lest biex fil-Park Nazzjonali tas-Salini hawnhekk fil-Qawra fil-festa ta' 7 Ġunju tittella l-attività Dirett Touch Phone Family Fun Day. Attività l-familja kollha biċ-ċentru ikunu tfal. Matul il-jum kull nofsija se jkun hemm logħob differenti organizzata tfal minn animaturi apposta. Il-karattri ta' Disney fosthom Barney u Thomas the Tank Engine se joffru divertiment ta' tfal. Għada ser ikonna f'dan il-post meravigljuż ġurnata ta' rilassament tal-familji kollha, però ser ikonna wkoll mod speċjali għat-tfal ġurnata ta' divertiment u edukazzjoni għaliex il-logħob kollu ser ikun qed jittella ser ikollu wkoll element edukattiv. Parti mill-park se jinbidel f'Open Air Fitness Center b'eżerċizzi mhux biss adattati għall-familji kollha iżda anke tfal. F'din l-attività se jkunu qed jingħataw rigali sbieħ abbinati mas-sajf għal dawk kollha li jingħaqdu jew jissieħbu mal-familja ta' Dirett Touch Phone. Il-Kamra tal-Aħbarijiet ukoll se tkun qed tagħti sem tagħha bil-Breakfast News ta' One jixxandar minn dan il-park. Fl-isfond, il-protagonisti tal-programm Aroma Kitchen li se jkunu qed isajru l-kolazzjon u se jonqos id-divertiment u spettaklu minn diversi artisti Maltin. Fost dawk li mistennija jattendu għal din l-attività hemm il-mexxej laburista Joseph Muscat. L-appell huwa wieħed stedina kbira għal din l-attività li se jkollna għada hawnhekk f'din l-ambjent atmosfera mill-iżva ambjent uniku jiena ngħid fil-Park Nazzjonali tas-Salini u għaldaqstant inna ħafna nippreparaw u l-appell tiegħi huwa ġibu tfal magħkom jew bħala familja u gawdu din l-atmosfera flimkien ma' familja kbira ta' Dirett Touch Phone imma anke wkoll ta' One Radio u One Television.